Il-Koperattiva tas-Sajjieda qalet li l-Uffiċċju tal-Prim Ministru għandu jinvestiga minnu fih l-allegazzjonijiet ta' nuqqas ta' trasparenza brabta mal-iskema li l-Gvern ħareġ għall-irtirar permanenti tas-sajjieda tat-tonn. Is-Segretarju tal-Koperattiva Rej Buġejja sostna li l-Gvern impona piżijiet akbar fuq is-sajjieda meta jipprova jġielhom jiskrepjaw id-dajjes tagħhom għand żewġ tarznari privati biss. Il-Koperattiva tas-Sajd sostniet li din l-iskema saret ta' malajra li il-Gvern mutilizzax fond ta' 7 miljun euro u issa spiċċa jrid jagħmel kollox ta' malajr. Il-Gvern nagħmlu fi trasparenza għandha tieqaf kull skema qabel ma jkun hemm investigazzjoni bis-serjetà. Nerġa' nirrepeti. Jekk il-Gvern qiegħed f'paniku għax għaddew sisni l-flus ma nafux mhux problema tagħna, jekk jgħadix xi ħaġa ta' election fever, aħna m'aħniex politikanti u m'għandniex naqsmu għax elezzjoni. Sabiex jiġu aġevolati dawn iż-żewġ tarznari privati imposti mill-Gvern bl-iskema offruta, il-Hard Standing Facility li hija l-faċilità tal-Gvern li kienet tagħmel xogħol ta' skrapjar ta' dajjes m'għadix tintuża. Il-5 xhur mis-sena, il-Hard Standing hija vojta. Dannu mhux ma tintużax, naqqas ta' peress li hemm m'hemmx management, jiena żgħela diżorganizzazzjoni organizzata. Buġija saħaq ukoll li din l-iskema saret mingħajr ebda konsultazzjoni u l-Gvern irrid ikellem lill-Koperattiva biss wara li l-istess skema kienet diġà lesta. Mhux min jibgħat għalina fil-25 ta' Ottubru jkollu xi ħaġa lesta fit-3 Ottubru. Sa dan it-tant il-Koperattiva tas-Sajjieda qalet li fil-laqat ta' 28 ta' April tal-2012 il-Prim Ministru tagħhom xi garanziji li ma twaħħomx. Il-ġimgħa ddiet u għaddiet oħra, iva hemmhekk għadna maħniex kuntenti bis-sitwazzjoni għax aħna sissa nistgħu ngħidu illi għadna qed nitkellmu imma jekk inti tissajħilha garanzija, le l-garanzija ma saritx. Is-Segretarju tal-Koperattiva tas-Sajd sostna li l-Gvern Nazzjonalista tradixxa u gideb lis-sajjieda Maltin u Għawċin. Imma bħala sajjieda illum nafu li ġejna ingannati u traduti. Għax ħafna mill-affarijiet li dak iż-żmien ippreżentanna bil-miktub 3/4 minnhom ma sarux.